Ingħatat bidu għal ġimgħa dedikata lis-servizz pubbliku li din is-sena ser tagħlaq il-kapitlu tat-tiġdid fis-servizz u tintroduċi l-isforzi ta' tisħiħ. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar stqar kif din il-ġimgħa ser tkun il-vetrina għax-xogħol tal-ħaddiema tal-Gvern, tant li fl-ewwel jum tagħha ġie ppubblikat dokument li jitfa' dawl fuq ix-xogħol tas-servizz pubbliku. Il-pubblikazzjoni turi kif 80% tal-miżuri li bdew ġew imwettqa. Dan ifisser li fis-sena li għaddiet saru 127 miżura u b'kollox saru 1100 miżura fil-fażi ta' tiġdid. Fost l-oħrajn saru investimenti f'istituzzjonijiet edukattivi u investiment bla preċedent fid-dwana. Is-servizz pubbliku raw ukoll żieda drastika fl-ammont ta' telefonati li jirċievi e kif minn 2000 telefonata lura fl-2015 fl-2020 saru 950,000 telefonata fuq il-free phone 153. Kutajjar spjega kif din il-pubblikazzjoni mhux l-unika waħda tax-xorta tagħha u saħaq li l-fiduċja tal-Maltin fis-servizz pubbliku hi ta' 12% iżjed mill-medja Ewropea. Il-pubblikazzjoni tal-lum il-ħidma mhijiex l-unika pubblikazzjoni li noħorġu, ġifieri meta qed nitkellmu fuq it-tweġibiet li nagħtu lill-NAO, lill-Awditur Ġenerali, it-tweġibiet li nagħtu lill-Ombudsman, meta qed nagħtu rendikont ta' kif iseħħ il-baġit. Qatt ma kienu jsiru dawn l-affarijiet, bdejnihom u l-isfida li tkomplihom u tkomplihom serjetà issaħħaħhom u li tibni dawk l-istrutturi madwarhom biex mhux biss illum imma anke fil-ġejjieni trasparenza u l-kontabilità tibqa' b'saħħitha u tibqa' tiġi murija. Kutajjar spjega kif tul din il-ġimgħa issa ser tkun imnedija strateġija ġdida imsejsa fuq 3 pilastri prinċipali: it-teknoloġija, in-nies u s-servizz. Dan sabiex issa jinbeda l-proċess ta' tisħiħ tas-servizz pubbliku.